Slema lik Marija, bil-grazzja mimlija bħal dil-ġenerazzjoni l-kwietet Malta kollha moċċiju. M'għandekx għalfejn titkaza, il-fatt li saraw ħafna gangsters ġewwa Malta Tony ħalla wara il-Montana, hitrituni qed jibtu għal-Funtana. Berba fucking wannabe gangsters li tsinflet bandana, fejn hu postok xogħol kuli terda dik il-banana. Ftakru li twelidtu f'Malta mhux ġo iħbel t'Afgana. Sbieħal dak li blaħ li qasbis jiflaħ jarana, ismi jidħol f'ħalqek dak li fett tal-pjanta gwarana. Ċejt man-nies li tkun magħna, meta lanqas bistafna, tistħajlek Jerry Jones inħendel f'nofs Indijana. Skieta xissa f'Malta għanna hero, biz bil-forma deformat jistajlu Al Pacino. Level ta' Juli ija taħt iskala zero, flas li l-hip hop tana 7 Wander bħal tal-Osko. Tkabbarx rasek għax titkaxkar wemmen kunu noxew bik, dak li tamer għamlu biskop għax tal-istil jaf jitradik. Taħseb li aħna xi ċajta bissa dritt jiddispjaċik, dak li twadda bjerġa jinżel 3 darbiet terġa' ddur għalik. Tal-istil li għatfall svolġa u s-ibes, fid-diski ta' kont tajdu li għal-kom passat wis kiefer. Il-passjoni ta' Kristu għal-min s-salla b'imsiemer, fej kont fil-passat kont għadek bajdet nissirek. U kif ta' 12 sena diġat li qbad tixrob tisker, waqqari ma tejt ma sħabek li nħib-hop, li kieku kont il-mami sidri fħalqek iskor. Ma rridx tismiktar bullshit minn tfal. Oui, monsieur. Tislijiet minn għanna l-Mr. Top Gun, l-aħħar sibna fake producer xellef difreħ moddan. Bil-messaġġ li bat li fih inti diskajt il-kulħadd li l-kull artist tal-hip-hop illi Malta qatrat. Għat ma kellna bżon tip opinjoni, għat ma kelli bżon il-ħat li jiġi jiddetta fuq xogħli għaliex jien ir-rimi tija jitlu fara bħal suppożitorji bħal dak l-aċċessorji li ġew tivibra saret gangster din il-gżira. Tkabbarx rasek għax titkaxkar wemmen kunu noxew bik, dak li tamer għamlu biskop għax tal-istil jaf jitradik. Taħseb li aħna xi ċajta bissa dritt jiddispjaċik, dak li twadda bjerġa jinżel 3 darbiet terġa' ddur għalik. Tamel il-fat li smajt dawk is-sireni titkellmu bejnietkom jiskom żewġ bublet kien laqqas biss tifilħu tqumu kif se tispjegaw lis-surġent li ġenituri l-qas biss jafu illi jintom qed iddumu waqt li l-officer jitlob l-ID card qed nara sufek qed iqum jaqgħu tħoss il-bard xorta safa arrestat għax dak li ħareġ mildu kien iġib il-poplu Malti ħara ħina xar sigħat jibki l-ommu waqt li tgerbe f'nofsassa ġaralek jibdi naħseb għandek bżonn il-gazaza jibqa l-fatt li sablajt wieħed daqs ir-rockets tan-NASA ġurdin f'laboratorju taħt l-effetti tar-raża jenut li titkaza b'dak li kellu jkun ikun għax issa wara l-ġuri spiċċa dari plejja pisu xi meġnun ibtelli qasal birkun infatti jekk kien ġara wara li kien ħareġ ħara fa' qalbib tal-ġara. Tkabbarx rasek għax titkaxkar wemmen kunu noxew bik, dak li tamer għamlu biskop għax tal-istil jaf jitradik. Taħseb li aħna xi ċajta bissa dritt jiddispjaċik, dak li twadda bjerġa jinżel 3 darbiet terġa' ddur għalik. Dal-moħ minn fejn ġibtu, nitċassa jien stess għax klibtu ħriġtu f'4 xhur, forsi fl-aħħar intom tifmu naf li paċi għaxaq tixtieq missu, f'nofsi sħana ta' wissu. Next, issa min imissu, poġġi sinjorina bil-mort li mort mhux taqta xi vina u noħroġ minna wisni statwa b'kuċċina fatt li sort. Batti Peter hija tfiċċina, esperimenta l-esperimenti b'dak il-żar tal-peprina. Left, right, halt!